Iż-żewġ universitajiet li jingħataw liċenzja biex joperaw f'pajjiżna s-sena l-oħra, dik ta' Barts London School of Medicine u Middlesex University, mhux se jkunu l-uniċi. Hemm ukoll applikazzjoni ta' istituzzjoni Svizzera, il-European Graduate School, li wara li kisbet liċenzja ta' istituzzjoni ta' edukazzjoni ogħla, issa għandha talba biex tkun rikonoxxuta wkoll bħala università. Hemm edukazzjoni Svizzera oħra li diġà f'Malta ħadet liċenzja ta' Higher Education Institution li qed ifittxu li jkollhom liċenzja ta' università u dan ukoll kien l-ewwel stadju għalihom. Edel Kassar, kap eżekuttiv tal-Kummissjoni għall-Edukazzjoni ogħla, komplit tispjega kif bl-istess mod qed tkun analizzata t-talba tal-American University of Malta. Bl-ewwel pass biex ikun mitmum dan il-proċess mistenni jingħalaq dalwaqt. Kassar spjegat li l-Kummissjoni tal-Edukazzjoni ogħla għadha għaddejja bi proċess ta' evalwazzjoni u b'numru ta' laqat ma' Sadin Investments, l-investituri tal-American University of Malta. L-għanu li l-ewwel jiksbu l-liċenzja ta' istituzzjoni ta' edukazzjoni ogħla. Higher Education Institution tista' toffri anki Masters u PhD. Ġifier mhux bil-fors toffri il-livell ta' edukazzjoni tal-Junior College li joffri pereżempju Level 4. L-ekwivalenti tal-Level 4. Anzi, Higher Education Institution toffri minn Level 5 sa Level 8, ġifieri minn undergraduate, ġifieri taħt jerġa' pre-tertiary sa PhDs. Jekk dan il-proċess jintemm mingħajr diffikultà, ikun sar avvanz ieħor lejn università ġdida b'investiment edukattiv ta' aktar minn 100 miljun euro li f'Bormla u Marsa Scala se jiġbed 4,000 student. Kif qed ngħidu li inti l-ewwel ikollok liċenzja ta' Higher Education Institution imbagħad timxi għal liċenzja ta' università huwa proċess normali. Higher Education Institution hija istituzzjoni iżgħar, iktar iffokata, ġeneralment mhux imma bil-fors binqas korsijiet, però li tista' xi darba tikber biex issir università. Kassar spjegat li fil-proċess biex tingħata l-liċenzja l-università hemm diversi fatturi li l-Kummissjoni għall-Edukazzjoni ogħla tħares lehom u dan il-proċess mistenni jissokta fix-xhur illi ġejjin.